Godwin Sant li kien direttur tal-Awtorità tar-Riżorsi tressaq il-qorti akkużat b'tixħim, evażjoni tat-taxxa u ħasil ta' flus. L-Inġinier Sant, naxxari ta' 44 sena, kien sospiż mix-xogħol fl-aħħar xhur wara li saret magħrufa ir-relazzjoni mill-qrib li kellu man-negozjant taż-żejt George Farrugia. George Farrugia li ngħata l-proklama mill-Gvern ta' Lorenz Gonzi brabta mal-iskandlu taż-żejt qatt ma kien ta' dettalji dwar ir-relazzjoni li kellu ma' Godwin Sant u kien biss wara li l-każ kien żvelat mill-Malta Today li l-Pulizija investigaw. Taħt amministrazzjoni preċedenti Sant kien direttur kif ukoll Chief Officer tal-Politika dwar l-Enerġija fl-Awtorità tar-Riżorsi. Emails li kienu ppubblikati urew li Sant irċieva biljetti tal-futbol mingħand il-kumpanija taż-żejt Trafigura. Dan fuq talba tal-aġent tagħhom f'Malta George Farrugia. Taħt id-direzzjoni politika tal-eks Ministru George Pulicino, Sant kien qed ifassal l-aġġornament ta' politika importanti fil-qasam tal-fuel. Meta kien qed iħejji l-leġiżlazzjoni kien għadda kopja tagħha lil George Farrugia li kellu interess dirett. Lil Farrugia għaddilu wkoll minuti tal-laqgħat importanti. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mmexxija mis-Supretendent Paul Vassallo spjegat kif kelmet lil Godwin Sant kemm il-darba u f'dawn l-okkażjonijiet dejjem kienu pass qablu f'dak li huwa tarif. L-Ispettur Jonathan Ferris spjega wkoll li l-flus li nstabu fil-kont bankarju ta' Sant ma kinux skont id-dħul tiegħu u hawn talab lil qorti tifriżalu l-assi skont l-att dwar il-ħasil ta' flus. Id-difiża għamlet talba li ħelsien mill-arrest li l-Ispettur Jonathan Ferris ma oġġezzjonax għaliha għalkemm talab kundizzjonijiet ibsin. Il-kundizzjonijiet li għamlet il-qorti huma li Godwin Sant li qed iwieġeb mhux ħati ma jistax isifer, ma jistax ikellem xhieda tal-prosekuzzjoni, irid jirrapporta l-assa tan-naxxar darbtejn fil-ġimgħa u garanzija personali ta' 10,000 euro.